Komplow ir-riżenji fih dan il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech, Boris Scerri wieħed mid-delegati tal-Partit Nazzjonalista fil-Kummissjoni Elettorali irreżenja mill-pożizzjoni għal dawk li sejjaħ bħala raġunijiet personali. Fil-faċċa tal-Gazzetta Kulħadd ġie rrappurtat li Scerri kien il-mażul ta' Bernard Grech appena dan laħaq kap fl-2020 u kien imexxi il-proċessi elettorali interni tal-partit. Għadu mhux magħruf jekk Scerri irreżenjax ukoll minn din il-pożizzjoni fil-Partit Nazzjonalista. Is-sorsi tal-Gazzetta Kulħadd mid-Dar Ċentrali qalu li flok Scerri se jidħol Elix Vassallo. Żewġ delegati għal partiti fil-Parlament jinħattru bis-saħħa tal-liġi biex jiġu marfa mill-Kummissjoni Elettorali bid-deċiżjonijiet li jittieħdu minnha huma għandhom dritt li jiksbu kull tarif marbut max-xogħol fl-Uffiċċju Elettorali. Fl-2017 meta Adrian Delija laħaq kap tal-Partit Nazzjonalista, Scerri kien tneħħa flimkien ma' Matthew Manjon li kienu id-delegati magħżulin minn Simon Busuttil. Taħt Adrian Delija tpoġġew Angelito Xiberras u Antoine Portelli u Pier Portelli l-eks kap tal-Midja Nazzjonalista. Meta Adrian Delija tqaċċat minn kap nazzjonalista, Xiberras u Portelli batu ittra konġunta biex jinżu minn din ir-responsabilità kostituzzjonali fejn qalu li kienu qed jagħmlu il-wisa lil ħaddieħor. Xiberras irreżenja wkoll minn direttur tal-Elkom, il-Fera Nazzjonalista li tieħsib il-proċessi elettorali wara laqgħa taħraq tal-Eżekuttiv.